Fost l-450 miżura proposti mill-Kummissjoni għal Riforma Holistika fil-qasam tal-Ġustizzja hemm 21 miżura immirati biex il-Qorti tal-Familja timxi l quddiem. Il-Qorti tal-Familja tieħu ħsieb uħud mill-aktar kawżi sensittivi bħal separazzjonijiet, divorzji, paternità u kura u kustodja ta' minorenni. F'dawn il-każijiet spiss ibatu tfal u għaldaqstant il-Kummissjoni fir-rapporti li ħejjiet tipproponi li jissaħħaħ ir-rwol tal-avukati tat-tfal. Dawn għandhom jgħinu lill-qorti biex tiddetermina l-aħjar interessi tal-minuri. Proposta oħra hija dik li l-imħallef li jippresjedi l-Qorti tal-Familja jibda jkun mejjun minn child psychologist u social worker. B'hekk il-Qorti tal-Familja jibda jkollha esperti li jgħinu tieħu deċiżjonijiet malajr u aħjar. Miżuri oħra mmirati biex il-Qorti tal-Familja timxi l quddiem jinkludu dik li jibda jiġi offrut servizz ta' rikonċiljaturi. Servizz li m'għandux ikun obbligatorju imma li għandu jkun provdut f'każ li ż-żewġ partijiet ikunu jixtiequ jerġgħu jippruvaw jingħaqdu flimkien. Proposta wkoll miżura li għandha lan li tissimplifika l-każijiet ta' separazzjoni bonarja. Din tgħid li l-partijiet li kapaċi jaslu għal ftehim biex jisseparaw bonarjament għandhom jidhru quddiem ġurista, jiġifieri uffiċjal mgħallem fil-liġi, u mhux quddiem medjatur. Il-ġurista jkun jista' jagħti għajnuna konkreta lil partijiet biex jagħmlu l-kuntratt ta' separazzjoni. Ir-rapport preżentat lill-Gvern jipproponi wkoll iż-żieda tal-ġudikant ieħor fil-Qorti tal-Familja u l-pubblikazzjoni tal-linji gwida dwar kif jinħadem il-manteniment. Jitkellem ukoll dwar il-ħtieġa li jinbidel il-mod kif jinstemaw il-kawżi tal-familja f'Għawdex. Iżda fuq kollox ir-rapport jgħid li l-faċilitajiet fil-Qorti tal-Familja għandhom jitjiebu bi kmamar aħjar li jkunu aktar komdi u attrezzati b'mod li jixraq qorti daqstant delikata.